Dan hu budget ġust mal-pensjonanti, miżuri infassla mill-anzjani stess, mibni fuq ħtiġijiet tagħhom filwaqt li jindirizza realtajiet speċifiċi. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela fiż-żjara li jagħmel fiċ-ċentru ta' Matulilju f'Birkirkara. Imdawwar bl-anzjan il-Prim Ministru qalilhom li l-miżuri imħabbra fil-budget Malta Ġusta mhux biss jassiguraw kwalità tal-ħajja tajba għall-pensjonanti, iżda isostnuhom biex ikunu jistgħu jibqgħu jgħixu fl-irħula u l-ibliet madwar pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega li huwa dan li qed ifisser il-Gvern meta jitkellem dwar ekonomija b'saħħitha għaliex bekk jista' jwieżel lin-nies. Hawnhekk semma iż-żieda ta' 780 euro l-pensjonanti kollha, l-akbar żieda li qatt ħadu il-pensjonanti f'sena waħda. Min-naħa tagħhom l-anzjani kellhom kliem ta' apprezzament għal mod ta' kif Gvern Laburista dejjem żammhom bħala priorità u fiċ-ċentru ta' ħidmietu. Dawn l-anzjani nnutaw li permezz ta' miżuri bħal dawn jistgħu mhux biss jgħixu fil-komunità imma jgħixu ħajja ta' kwalità viċin dawk l-aktar eżis tagħhom. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mid-deputat Melkin Paul Aġużgalja, il-kap eżekuttiv għall-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità Renzo De Gabriele u s-sindku ta' Birkirkara Joen De Bonogrek.